Nilqawkom abbord it-tur ta' Xarabank fit-toroq ta' Malta u Għawdex. Għandna ħafna attrazzjonijiet nurukom. Ara dan waqaf jgħid kelma. Forsi għandu radju bil-ħsara miskin u ħassu ftit waħdu. Hawn ħafna jħossuhom weħidhom huma wisuqu ta'. Issa ħaniqfu ftit ħdejn l-istop sign ħanaraw kemm jieqfu kif suppost. Ara ġej il-minibus u tal-linja. Oj, da kif qajt ħiereġ hemm. U mhux waħdu jibqa' ħiereġ ta'. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 u dan mhux tal-li baqa' ħiereġ tal-li bla seatbelt ukoll. Araw ftit kemm sibna bla seatbelt. Anke l-warden qbadna bla seatbelt ħbieb. Innotaw ftit lil dan tar-rota. Ħaseb li l-linja tan-nofs hija l-bicycle lane. Issa ħanaraw ftit kemm jużaw l-indicator il-Maltin. Le dan ma jużax, u lanqas dan, u tal-linja lanqas, u lanqas ta' warajh, u nistgħu nibqgħu sejrin. Ara dan xielu l-indicator, bravu. Żomm ftit. Dak waqaf hemm f'nofs ta' triq. Ara niżel jixtri. Ta' ġej xejn sieħbi ta'. Dan ieħor ara. Double yellow line, bus stop, l-aqwa li nqedaw. U wara xinu faqa, topless ħareġ dal-għoddu. Ħammorru sal-marsa, ħarsu ftit lejn il-bus lane. Tgħaddi tal-linja u warajja korteo. Ara liħor, vera l-ġib safra bħal tal-linja, imma xorta ma jistax jaqaf fuq il-bus stop. Anke jaw, tal-linja jkollha tieqaf nofs ta' triq ħabba daż-żewġ galantomi li pparkjaw fuq il-bus stop. Ħankomplu nduru. Ara dan ta' taksi xinu maġġel, xi serrep lawnu lem, ħan iġru ġirja waraħ. Hup, reġa' bidel il-lejn. Ovvjament bl-indicator. Qed insuqu kważi bil-100 u ma nistgħux illaħqu miegħu. Imma x'ħin noqorbu lejn l-speed camera naqsu ta' immiktar tard nerġgħu gazda. Mat-tela naqbżu l-100 km fis-sija. Ħalli ħħiex ħajweġġana. Ħan intefgħu naraw kemm il-Maltin jobdu l-lights. Mela, l-aħdar insuqu, tajjeb, orange nieqfu, oj! Ara naqra anki bl-aħmar joħorġu. Imma forsi hawn jagħmlu hekk ta'. Le anki hawn l-istess. Laħat ma jagħti każ dawn it-traffic lights intefgħu ipetbtu bl-orange. U dawn qabdu, tfew u marru jorqdu. U mbagħad hawn min iktar importanti s-sigurtà tad-dgħajsa mis-sigurtà tagħhom. Trid tara biex temmen. Tinsewx li tar-roundabout dejjem għandu dritta. Oj, għandek id-dritta x'waqaf tagħmel? Biex joħroġ is-sinjur. Ftit wara anke lilna kienet se tiġri din ta'. Ara dan tal-Bowser kif kien se jifqana. U mhux darba ġratilna ta'. Tal-gaffa triq tiegħu xi importaħ mir-roundabout. U mbagħad hemm min ir-roundabout jgħaddi minn fuqha. Araw ftit dan. Idur bil-mod u bil-galbu. Oj, dik one way sieħbi ta'. Ara xi ħlew dan kif intefalu. Irkotta jew piżelli sieħbi. Dan m'għandux xans jieqaf miskin. Jiekol u jixrob u jsuq. Evviva. Ara dan tal-mutur qabad uqas minna. Ħa nerġa' nurjulkom għax qasirrit nemmen. King of the road. Issa ħa naraw ftit sinjali ta' traffiku. Din naħseb tfisser nofs one way. U din qiegħda biex turi l-fejn jonfoħ ir-riħ. U dan l-arblu tad-dawl għamluh biex malli dduru l-kantuniera issibu ġew iċ-ċek. U hawn għax m'hawnx l-arblu, poġġew kaxxa mimlija fniek f'nofs ta' triq. Insibu kaxxa biex ħadd ma jipparkja quddiem il-bib tas-sinjura u kaxxa oħra biex tintuża roundabout. Hawn, xi darba kien hawn roundabout imma ħallietna. Alla ħares nibdew fuq it-toroq għax ma nispiċċaw qatt. Iva, triq imħarb ta' mhix, xorta jifqu f'nofsa ta'. Imbagħad hemm dawk li triq ikunu wirtuha. Bħal dan ara. L-ewwel tefada bil-parking, u mbagħad biex joħroġ għamel U-turn. Ħallielu n-nannu triqux. Dan ta' trakk mill-università ġabha l-liċenzja. Qabad u tefgħu fil-kantuniera. Araw ftit xi kollhom jagħmlu l-karozzi biex joħorġu. U mbagħad x'ħin lesta, irriversja, għalaq it-triq u kulħadd jistenna lilu ħej irranġa.
Dan tafa fuq iż-zebra crossing. U dan, daqsu gwab. Ara, ieħor fil-kantuniera. Anke f'din it-triq insibu wieħed fil-kantuniera. U liħor malajr jitħajjar, mhux it-trakkijiet biss jaqbdu jieqfu fil-kantunieri ta'. Ara ftit kemm sibna karozzi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dan tafa fuq il-bankina. Żewġ passi miż-zebra crossing. L-aqwa li għandu d-dawli pet-pet. Happy Christmas. Dan iċ-champion tal-parking. Tefa fin-nofs u x'jimportaħ li għalaq kull imkien. Ir-reversja sieħbi bħal ċebittikka. Ara, għandna buli ieħor għalaq it-triq. Dan l-ewwel daħal one way. U mbagħad waqaf fin-nofs. Hekk derlu s-sinjuru. Issa ħa naraw ftit dawk li jużaw it-toroq biex jimxu. Iġri sieħbi għax qaleb aħdar. Dan m'għandux għaġla jisu. 1, 2, 3, go! Dawn jinħabbu. Kollox fl-imkien iridu jaqsmu, anki triq. Dan għall-Olympics. Dan ikollu jbaxxi ftit għax tal-karrozzin hemm sab biex jorbot iż-żiemel. Dawn qasmu minn hawn. Avolja 50 metru l-bogħod hemm zebra crossing. Mhux għax jekk taqsam fuq iż-zebra crossing jiqfulek ta'. Ara, ħankomplu nduru. Żomm, ħajkonna nistennew ftit għax dan irid iħottu. Ara kif ħarġinna mill-stop sign. U mbagħad kif ħbatna. U xi ngħidu għal min isuq u jċempel fuq il-mobile. Ara ftit kemm sibna minn dawn. Dawn tal-mobile ma tax nistgħu nurhomkom sew għax biex nattulhom wiċċhom kellna nattulhom anke l-mobile. Imma lil dan ma kellna l-fejn nattulu xejn għax ħareġ bla pjanċi. Ara dan ukoll qabad u waqaf nofs ta' triq. Hemm qed nara sew. Tajba di. Waqaf fin-nofs biex jagħti lift lil warden. Il-vjaġġ tajjeb. You can be my wife, text me, call me, I need you in my life, yeah, all that, every day I need you, and every time I see you, my feelings get deeper, I miss you, I really wanna kiss you, but I can't.